għal nofsinhar it-teħ, bib Sliemiżi bħal soltu bħal kornar ta' tnejn, seba' ta' filgħaxija talking Sliema hawnhekk, illum miegħi Edwin Gauci, x'kien il-laqam? Ir-Russu. Ir-Russu. Illi ovvjament ħankunu qegħdin nitkellmu miegħu fuq il-karriera tiegħu. Però l-ewwel santu ħaġa hija nibdew daqsxejn waħda mill-affarijiet importantissimi. L-isponsors tagħna. L-isponsors tagħna huma importanti NM Group. Cozy Rooms, Convenience Shop, Eyabet, Eurosport, Kia Motors, MAA Daikin, St. James Hospital, u l-aħħar mhux l-inqas, Zarb Coaches, mbagħad hemm dawk in-numri, numri tal-IBAN, il-BOV Mobile Pay, Revolut, daw kolla qegħdin hemmhekk biex intom tagħtu dik id-daqsxejn, ixini dik id-daqsxejn, every little helps. Din hija il-YouTube page tagħna importanti illi tagħmluha like mhux għax nħobba li jgħu tiegħi ta' sempliċement biex meta mmorru għand mmorru għand xi ħadd illi ħajkun sa jisponsor jagħna inkunu nistgħu ngħidulu ara x'għandna hawnhekk. Ara x'għandna. Dawn huma n-nies illi qegħdin jellajkjaw il-page tagħna u wara kemm tista' jkollok vantaġġ hekk inti tisponsorja għalina. Pier Muscat, ir-Russu da, konna ngħidulu fi żmien, Pier Muscat il-Peanuts, konna qegħdin nitkellmu fuq, jiena li number one supporter ta' Sliema. U qed Pier irrispondini qed nimmaġina li għal Edwin qed title king, mhux hekk mhux għalija, ma nimmaġinax li għal qed title king imma insomma. Nimmaġina minn ftit ieħor naraw il-kumment ta' Pier tira hemmhekk. Mela, without further ado, għax aħna ta' Sliema xi kultant nitfa' bl-Ingliż ukoll. U ma niddejqux ngħiduha. Mela, ruħan nofsinhar tajb. L-ewwel ħaġa, grazzi tal-li ġejt, qed nieħu gost ħafna narak hawnhekk għax kien ilna nkoll daqsxejn ma niltaqgħu allura qed nieħu gost niltaqgħu nerġa' narak sibi. Nirringrazzjalek ukoll ta' din l-istedina. Perswas li ħadkun interessanti. Bla dubju. Għal dawk il-ftit żgħar li forsi ma jiftakrux lill-Edwin meta kien jilgħab magħna back in the early 90s, mela min huwa Edwin? Edwin twielet fil-25 ta' Wissu, mela mhux ħanajdu l-għadna għax mhux importanti. L-ewwel registration kienet fil-25 ta' Settembru 1980, l-ewwel registration ma' Sliema biex niftehmu tajjeb. By the way, dan huwa prodott ta' Sliema, telha minn ma' Sliema, il-ġimgħa li għaddiet ir-Russu King, mhux ovvja Pier, mhux jiena, ir-Russu King. Ovvjament, l-ġimgħa li għaddiet dawk kollha li kontu qed issegwuna kien hawn l-Elefabri u at one point semma lil Edwin ukoll. Bħala wieħed minn dawk it-tfal li bdew kienu fil-verità in-nursery meta kien bdew jorganizzaw dak iż-żminijiet jien ngħidu 83-84 hekk minn is-sejjers bar. Anzi, fil-1980s kienet hekk fil-verità. Mela, ħankomplu daqsxejn waħda numri. Mela, b'kollox, senior appearances, jiġifieri bej premier, bej timijiet oħra illi lab, Edwin lab 360 darba u skorja 14-il gow. Tlieta minnhom fil-Premier u 11 fil-First Division. Ma' Sliema lab 63 logħba u skurja gow u mbagħad tispjegarna tgħidilna x'kien dan il-gow għax nimmaġina li dan il-gow kien daqsxejn partikolari, nimmaġina. Edwin għamel id-debut tiegħu fit 28 ta' Jannar 1984 kontra Alta xi nkollna rbaħna 5 fil-First Division. Dak iż-żmien kien diġà jilgħab mal-Under 18 Edwin għax ovvjament kien plejer tajbu miegħu kellu l-Martin Gregory fost oħrajn u Edmond Zammit. L-aħħar logħba senior team illi lab Edwin fil-karriera tiegħu kienet fid-9 ta' Mejju 2005 u kienet fis-Second Division. Korrett? Mela, ħanaddi daqsxejn waħda rimarka. Din l-informazzjoni kollha jiena ġiba permezz tal-Enad Kelder tal-MFA illi dejjem kull meta nistaqsih ngħidlu sma għandi bżonn daqsxejn informazzjoni fuq plejer tal-passat dan il-bniedem inkredibbli l-ammont ta' data li għandu fuq plejers tal-passat u fuq plejers incredibly, and from here I thank you Leonard, thank you for the support and thank you for all the times that I have asked you for this information and you always produced. So, end of the mission, Kim.
Min fejn nibdew, nistgħu nibdew naqra mill-bidunettu. Ekko, kif bdiet il-passjoni tal-futbol l-ewwel, Edwin? Le, aħna dak iż-żmien meta konna żgħar aħna ma kien hawn l-ebda nerseri ma kienx jeżistu. La kien hawn leagues organizzati għaż-żgħar f'semma tajjeb il-ġimgħa l-oħra l-għeli. Allura kulħadd kien jara kif jivvinta biex jagħmel. Kont naqra ta' tifel ta' triq tagħna kienu għamlu tim u konna nitilgħu nilagħbu until brothers ta' Stella Mares. Kien hemm lik ekku. U konna nilagħbu minn hemm. Jien kont dejjem l-iżgħar wieħed. Imma l-iżgħar fis-size jew kellha fleta? Fis-size u fleta, għax jiena dejjem kont nagħmilha mal-ħbieb ta' ħija li kien erba' snin ikbar minni. Allura kont dejjem niġri ma' ħija u kellna dak il-lik. Minn hemmhekk kien hemm ċertu wieħed mill-imsida jafuq ħafna nies dilettanti tal-futbol, Harry. U kien għamel tim tal-under 14 u jien kelli xi 12. U jiena u dak iż-żmien mill-gżira kien hemm Sandro u morna nilagħbu ma' Harry. U kien hemm lig tal-gvern kienu jorganizzaw il-Marsa. U għamilna staġun miegħu minn hemmhekk ta' 13 kien ġi il-Mikpi. U għalija jena persona kbira għasli ma xieġma l-ħara semmi u ġuzifaga jena nsemmi l-Toni Sant. Ekku. Li kien il-ruol tijaw principali li jħufa l-players, jara player naqra promettenti u jaxtfu miħaw. Kun għalina li li u l-Sandro xikluna biex immorru fi Sliema, ma Sliema flimkien. U minna megdit l-avventura tijaj ma Sliema reġistrajt l-ewel darba kelli xie 13 years. Ekku. Ekku, imma f'dak it-tim, dak l-ewwel tim li kont miegħu dak iż-żmien jiġifieri 13, 14 hekk. Għadek tiftakar minn kienu dawk il-players u forsi minn minnhom li jirnexxaħa. Ħanajdlek faċli niftakar ħafna minnhom u ħanajdlek għal fejn. Għax tajtu tal-lajn. Għax kellna 14 years. Dak iż-żmien lik tal-14 ma kienx hemm. Allora kienu daħluna fis-16s. Okay. Kien hemm gap ta' sentej bejnietna, kien hemm min iżgħar bħali 14 u kien hemm min kellu 16. Imma tant bajna close li lajn flimkien. U dawn huma players bħal Martin li huwa Tampari bevet u ieħor, Johnny Buttigieġ li huwa sentej ikbar minni, Mario Gauci, Edmond Zammit, Carlos Cluit, il-Mibki David Cluit kien magħna wkoll. Kien hemm skwadra kbira li bajna tilajn under 16, under 18, tħanna fil-first team, ħafna minna flimkien. Ġifieri diffiċli biex tinsihom, dawn huma ħbieb ta' tfulija jishom tibqa' tiftakarhom. Qed tara kemm kienet importanti fil-bidu meta ma tlekx l-annu ta' twelit. Kien ikolli xi nerma ħafna minn nies John Buttigieġ, Martin Gregory. Kollha konna nikxfulhom, kollha konna nikxfulhom awarhom. U kien hemm Julian McGrover u Jonathan dak iż-żmien għax dak Tampari wkoll. Kien hemm ħafna. F'dak iż-żmien I mean qed ngħidu ġifieri between under 6 under 14s tibqa' tilas under 18s. U naħseb inti kont diġà mal-kbar f'dak iż-żmien sal-under 18s. Tiftakar staġun partikolari li tajt dan l-istaġun konna eċċezzjonali, mhux tajjeb speċi, naf li rbaħtu kollox, kontu tim il-Liverpool kollox. Nista' ngħidlek li l-istaġuni ta' l-under 16 u l-under 18 kienu sbieħ immens għalfejn għax konna skwadra vera ktajba u kbira. U kull kampjonat li ħadna sehem fih ħadnih, dejjem ħadna l-lik. U fl-under 16 ta' nazzjonal dejjem xi 6-7 mit-tim. Allora konna mmorru flimkien ma' nazzjonal, dejjem klikka flimkien, insifru flimkien. Mbagħad l-istess ħaġa fl-under 18s. Imma staġun partikolari kien meta jiena laqgħet is-16 kont ovvjament ġenna nilgħab regolari fl-under 18 fin minors u konna nieħdu l-lik hekk. U dik is-sena kont ħadd l-aħjar player ta' Malta tal-under 16. U lab tal-ewwel darba ma' Sliema ta' 16 sena mal-kbar tħadd fit-tim ta' Sliema. Dik kienet xi ħaġa li ovvjament tibqa' tiftakarha. Iżgur. Dak iż-żmien biex tilab mal-kbar ta' Sliema kienet xi ħaġa kbira naħseb. U għadha kbira sal-lum. Għadha kbira sal-lum. Jekk taqbad dawn il-plejers kollha li labt magħhom.
kien wieħed minnhom li tajt dandu dik xi ħaġa li qegħdin ngħidu fiż-żgħar jiġifieri li tajt dandu dik xi ħaġa. Ma ridekx iġġieraq mal-oħrajn kollha, ma illi tajt da partikolarment hekk. Mara, blaġli ta' xejn naħseb hekk ikolna niltaqgħu kollha hekk waħna kultant niltaqgħu għax jagħmlu reunions thanks to Carlos Cluet u Michael Taljana jiċemplulna u kultant niltaqgħu. Robra dubju ta' xejn naħseb l-iktar prejed li dak iż-żmien kellu talent biex ibbieħ kien Mario Gauci. Mario Gauci. Kien għażien, ma jħobx jitrenja, imma talent li kellu Mario Gauci kien fenomenali. Le, xumba disfortuna dik, ġifieri li kollu talent partikolari, li imma mbagħad kif naqbad ngħidu tkun tittaħdem għaliha. Imma mbagħad hekk ittieħ il-ballun. It's a pleasure to watch. Meraviglia kienu. It's a pleasure to watch. Enerġa ħammulu daqsxejn waħda f'dik l-ewwel logħba kontra ħaltarxin. 28 ta' Jannar, probabbilment kien il-kesħa. Qed nimmaġina li labtu l-Marsa. Għax il-first hemmhekk kien jintlab dak iż-żmien il-Marsa kien isejjer żball. U hemm dan it-tifel hekk u dak it-tifel il-coach jgħidlu ħadd tilab. X'kienet l-emozzjoni hekk? Ifhimni jien kont ambizzjuż ħafna. Allora isni ritta b'saħħa kbira għax kontinni nkun fit-tim tal-kbar nitrenja magħhom minn dok kelli naħseb xi 14-15 years kont ġiet nitrenja mal-kbar. Allura speċi ta' kod nafhom kollha kelli it-tieni papa Leli Fabri għal ħażmin kellimni għax jieklu jaqbeż għalija l-ħin kollu. Isma' qal il-ġimgħa li għaddiet, dawn kienu jagħmlu l-arja bija, ġifieri jgħinu kien blaqbeż għalihom, ġifieri. Ġonnar kien. Leli qalilna fil-fatt il-ġimgħa li għaddiet. Allura speċi da u niftakar li x'ħin għajjatli biex ovvjament jiena udiħel fil-ground u hija rax, għax rax kien jgħidu. Le, memorji zbieħu, U il-pozizjoni tijak meta tħall, da' inti midfielder kont, speċi ta' għandek il-leli ħdejk. Ma tħossokx xie komdu li taf li għandek dak il-mostru ta' leġenda li qiegħed ħdejk li kemm ittik iżjed konfidenza biex tilab? Ħana jdek, meta jkollok midem palleli li mhux biss kellu personalità kbira fil-ground, imma anka vokali, tisma lilu jaja. Tejnek immens. Għandi xi ħaġa żgħira li nista' nfakkarilkom. Darba konnet nilagħbu mal-Belt. U jien wieħed minn dawk il-plejers li daħla kont nidħolha. Mhux hekk. U tkun dħalt fuq kellhom wieħed barrani kien tajb ħafna żmien Wilson. U da spiċċa mal-art insomma, tekil tajba. U kien ġi fuq Fenek tal-Belt. Ok. Raġel da' siex jien għadni naqra ta' tifel 16 sena u dar it jikonni. U ġileli s-sindrom mifda. U ġileli. U dak il-ħin inti tintela. Mhix hekk. Allora tajt jiena invincible. Exactly. Għandi support. U ma vera fajn żmien li l-aħħar meta kont kbir u kont. Tagħmel l-istess. Kont l-iżżar, l-iżżar. Għax naf kemm hija importanti u kemm tgħinek. Eżatt. Dik id-daqsxejn dik il-ħaġa. Dak kien staġun daqsxejn waħda hekk imma tlajna. Tlajna. L-istaġun ta' wara. Tiftakar mill-ewwel staġun tiegħek tal-Premier. L-istaġun tal-Premier imbagħad Sliema kienu ħadu coach lil Mipki, Edward, Joe Aquilina. Joe Aquilina. Ex-player, Aquilina kien very nice guy. U kien jemmen ħafna fiż-żgħar. U da kien hemm dak il-grupp ta' player żgħar u beda jidaħħal iż-żgħar. Fimt, jiġifieri il-ground ta' taqali dak iż-żmien vera kien diżastru, jiġifieri ma tistax tgħidlu bħal tal-lum jew lejl-aħħar. Ma fil-bidu fl-80s il-ground ta' taqali kien ħażin ħafna. Le, kien aħna konna ngħidu lula patata. Ekku, kien hemm diffiċli biex tilab. Però mill-banda l-oħra mbagħad kien ikun hemm is-supporters, kien ikun mimli l-ground, ġifieri. Però mill-ewwel konna kompetittivi, kif tlajna mal-ewwel kompetittivi, qatt ma ħarisna lura, qatt ma ġejna ma tax dejjem ġifieri jiena hekk kamilt 7-8 staġuni fil-Premier ma' Sliema, dejjem sifirna.
Jifiri fisser li għu ġajt it-tini. Mxek, mxek, ma ta' fuq. Dejjem ma ta' fuq. Ma ta' fuq, ma ta' fuq. Kuna għara daċċe għahda xinu għajt, Paul Sheen and Rupert, nissemmix il-first, please, għax ma nistax n-nizzela stagjoni uħor, għankunu nilabu fil-first. Il-matematika sissa mxek tajt. Mx jgħet najt illi memx possibilita. Ma l-matematika sissa mxek tajt. Umbat ek tenqala, umbat tinkwetax, nxamru il-kmim, u nġildu biex nerġaw netilaw. Imma, eħe, etnamel minn kollox biex ma nsemmix il-kelma first. By the way, anka naħseb Edwin induna, ġifiri tlajna, għax fil-fattek katlu tlajna. Matlux minn fejn. So proud of my awesome dad, għara, kombinazzjoni naħseb naf minni Roxanne. Il-punt li semma xien, jina fossi papa tijaw jiftakar sew. Jina meta t-tim ta' Sliema waqa' l-ewwel darba, kont f'tal-każin, nrajt ifġil kbar jikbu, kienet traċedja kbira t-tim ta' Sliema, dak iż-żmien Sliema kien it-top. Però waħda li dejjem baqgħet f'moħħi kienet li mhux irqadna fuq traċedja. Mhux hekk. Rajna kif għamilna. B'dak in-nies kapaċi li kien hawn dak iż-żmien, saħħew it-tim, kabru t-tim, rħabsu li jeżżar li kien hemm, u minn hemm reġgħu telgħu u kellhom snin twal ta' glorja. Jiena m'għandix dubju li jeksaġġ. M'għandix dubju li jeksaġġ. Però aħna m'għadniex fil-first. Għadna s'issa għadna m'għadniex fil-first, so ma rridx noqgħod immur hemmhekk. Ħanselli daqsxejn għal Roxanne li hija Roxanne hija t-tifla ta' Edwin, kombinazzjoni nsertajt nafa wkoll ġieri. Inselli għalik Roxanne u enjoy Budapest, ux Budapest. Enjoy Budapest. Mela, il-reklami, importanti. Mela, minn huma dawn in-nies. NM Group. Cozy Rooms. Convenience Shop. Eyabet. Eurosport. Kia Motors. MAA Daikin. St. James Hospital u fl-aħħar imma mhux l-inqażar coaches, ovvjament, in-numri tal-iBen, il-BOV, Mobile Pay u Revolut, dawn in-numri qegħdin hemmhekk sempliċement biex intom tagħtu dik id-daqsxejn for little helps. Hawnhekk għandna il-YouTube page illi llejla dan il-kontenut illi qegħdin taraw se taraw ħajkun qiegħed fuq il-YouTube page. Later on, il-lejla, intellawħu koll, right? Il-kwalità fuq il-YouTube tkun ħarir aħjar u tieħdu gost anke taraw ċertu dettal ta' di il-ġmiel li hawn warajja, dawn it-tazzi li jagħmluna l-ikbar klab ġo Malta. Mela, lura ma Edwin. Xi kultant I get carried on għax jiena l-ewwel minn kollox support. Jiġifieri so I get carried away. Tlajna, bdejna nkunu mal-parti ta' fuq u wasal. Ħan fakkar daqsxi waħda f'dak il-lig ta' kontrat żuriq dejjem hekk ngħidu jien tal-ħadd filgħodu. Kif kienet ġrat dik l-istaġun? Għax dak l-istaġun aħna ma konniex wieħed mit-timijiet il-favoriti fil-verità. Kien hemm il-belt illi l-ħin kollu ġejjin il-ħamrun. Dak jiġifieri dak kien kif naqbad ngħidlek. Lig mhux mistenni, toħodniex ħażin, imma forsi illi konna forsi jittilet forza tal-kampjonat. Efimni, kifet najdlek, it-tim kien imdawar b'ħafna players tal-klab, maħna kienu naqdu grupp ta' players li bdew żgħar ħafna maħna bħal Johnny Caruana li kien il-kapten u konna ħbib kbar jiena hu. Allura il-kwalità kienet hemm. Però ma kienx hemm dik isa li tistenna li żgur ħadu kulli għax kif qed ngħidu kien hemm il-ħamrun b'saħħithom kienu ġejjin biex jiġix leagues wara xulxin il-ħamrun tim kbir il-belt ukoll u l-hips dak iż-żmien kienu b'saħħithom ħafna. Imma jibda jibbildja l-istaġun rebħa wara l-oħra, fimt riżultat wara l-ieħor u konvinzjoni tiżdied. Tibda temmen il-konvinzjoni tiżdied. Allura mbagħad Kem tagħti importanza lil konvinzjoni f'tim biex niftehmu, I mean,
Bħal meta inti għandek tim li għandu problema, allura ovvjament tkun iżjed diffiċli biex jirkupra. Kemm huwa importanti mbagħad viċeversa meta tibda terba' u jsek bat momentum. Ir-riżultat huwa kollox. Inutli u ftit qabel program konna qed nitkellmu fuq l-istaġun attwali. Inutli jkollok ħafna lob tajjeb, inutli jkollok ħafna ftejjin. Meta r-riżultati ma jibdewx jiġu, ħadd demoralizza ruħek. Bil-kontrarju, riżultat wara riżultat li jiġi tajjeb, awtomatikament inti ħadd tella l-moral, ħajkollok iktar fiduċja fi sħabek, fi tim, tella baħjar. Anka kif titrejn. Anka meta l-affarijiet ikunu żgħirin tajjeb, plejer li kapaċi jagħmel affarijiet fi training qabel hekk jibda jipprovom fil-ground. U jibdaw jirnexxu. Ekku, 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 il-konfidenza, il-konfidenza tola. U plejer jieħu ċans jixutja minn barra l-kaxxa, u plejer jieħu jipprova dribbil, mentri meta għamil riżultati ma jiġux kuħat jibżaj tħol ġoqo xoftu. Insomma, naħseb li minnu dal-istorja. Dak huwa l-futbol, dak huwa l-futbol, dak huwa l-futbol. Għan fakrek, anzi, għajdli da xejn fuq dan il-go, kif kien kontra min. Għajdli. Dana, hemm storja ħelwa żgħira, dak iż-żmien jien kont naħdem l-SGS, bħal ħafna plejers oħra x'kien hemm is-Sur Portugeżi. U kull plejer li ara kien rid jieħdu mat-tim tiegħu. Imma dak għax kellha t-tim tal-SGS ukoll u kien tajja tal-parastatali. Tal-parastatali. Kull sena inkaxxur kollox. U jiena dak iż-żmien kont għamilt ħafna ħabib ma' Raymond Ċwiera bil-Weber. Da kien jilab mal-ħamrun, jien kien jilab mal-Sliema, imma konna nkunu kull jum fl-imkien, immaġna dejjem fl-imkien. U kena kone, u l-sħabu Raymond għallom, ħallu fidi r-russu ħan immarkaħin. U kienem daqata ras klirjawa, ġibalum minn barra l-kaxxa f'saqajja, u xut jgħid dritt. U dal-ballon dar ma konċ marruf għal-gols. E allora kien hekk xi ħaġa naqra. Le, u kontra l-ħamrun. Kontra l-ħamrun, fil-mi l-ħamrun. Le kienu mimlijin bi-skwadra. Kienu tajbin. Kienu tajbin. Imma ħna konna hemmhekk u l-ittin semmina wkoll dak iż-żmien kien hemm ir-Rabat kienu tajbin ukoll. Fi aħna niġġieldu. Dak iż-żmien tal-Bużu kien għadu ġifieri dieħel il-Bużu. Ġifiri kellhom tim tajjeb ukoll. Ġifiri ara daqsxejn waħda ta' dak iż-żmien ġifieri kellek 400 illi qegħdin ejja ma ngħidux kollha fl-istess livell. Imma l-kampjonat ara kif jola anke għal-livell. Kien close ħafna, għax kien hemm kull tim kellu skwadra ta' plejers tajbin ħafna. Moment ħelu tsammejt ir-Rabat darba stidnuna tournament in-Nadur ta' Għawdex. Flimkien mar-Rabat, flimkien mal-Belt u Sliema. U konna monna namlu triangular emmek. Il-ħanina xie triangular da? Ija, kienet sabiħa mens. Dak il-ritrat li għet it-tella ti għaj tal-Eli Fabri u għem fil ground tal-Nadur. Ok, all right. Dak idea xinu dan il-ritrat. Dawi għet mil-flokkiet il-favoriti ti għaj. Dak għev sabiħ ħafna, għev pal tal-Boa Vista. Ija, vera, wieħed mil-favoriti net. Fil-passat. Dan il-dana under 18. Under 18 kontra l-Italja. L-Italja ġifiri Mancini, Vialli. Kien ġi riżultati, ma tiġtaj. Konna ġejna u ħeb xejnaw, skurjaw fl-axħar mela, u tnejb xejn hemmhekk. Labna tajb ħafna, x'dak kellhom skwadra menz kbira. U coach kien Viktor Sherry. Viktor Sherry. Coach tan-nazzjonali. Li jumbat kien sar kien ħawver il-nursery minn wara Joseph Fava. Vjalli qatt ma kellu xi mħabba partikolari għal nazzjonali niftakar illi meta Malta kienu konna tlifna tnejn wieħed u kien skolja Vjalli u Sinjori. Vjalli kien rebaħ il-plejer tal-logħba u ma kienx telha li u sakki kien ħadha bi kbira ħafna. Fil-fatt ma labx logħba oħra man-nazzjonali Vjalli, l-aħħar logħba tiegħu hawnhekk kienet. Nixtiqulu s-saħħa by the way, l-Vjalli għaddej daċċej waħda minn daċċej ta' problema u ovvjament nixtiqu niftakruh fil-pitch dak il-plejer devastanti għax kien super b'saħħtu anke tara tinduna li ġejja magna tal-gwerra għalik. Imma insomma, niftakru daċċej waħda f'dik it-trofi.
dik it-trofi ngħidilha jiena li labna kontra Birkin Karagolla. Dik ukoll dak l-istaġun storja tagħha dik. Dak l-istaġun ukoll partikolari kien hemm Lorenz Boċ coach. Lorenz Boċ għamel xi sitt snin magħna ġifieri kien sar vera close magħna. Però dak l-istaġun ma kienx istaġun tajjeb ħafna ta' Sliema, ma konniex għaddejjem minn stagġun tajjeb ħafna. U trofi kienet xi ħaġa it was a sort of an icing għax l-istaġun ma kienx tajjeb ħafna. Però niftakar jiena għalija personali dak l-istaġun kont bdejtu mweġġa, kont fallejt ammont naqra mhux ħażin ta' partiti. U mbagħad ġiet l-ewwel logħba tal-ewwel round ta' trofi u Lorenz qalli fimni issa ċans li naraw fi xinti bħala da u tħadnina konna labna maħal ta' xin l-ewwel logħba tal-ewwel round ta' trofi konna rbaħna xi nara fi 4-5 b'xejn. U ħarġet li roba tajba ħafna. Li qed tara l-inġiri qed think of your past. Qed tifhimni qalli tittinsiha u kenna trofi tajba ħafna fejn l-lobbi bdew ġejjin waħda wara l-oħra. Xi ħaġa meraviglja u. U żgur, I mean. Trofi hija sabiħa. Ħanajlek, apparti li dejjem ngħid li trofi tħobna. Għalli għalli, insomma, I don't want to go there. Għadni niftakar dak l-istadium ippakjat. Isfar u aħmar. U aħna kull ma kenna biċċa mill-enclosure, ma biċċa ta' ġifier biċċa mill-enclosure. Dak il-naħa li kienu jgħidulu l-Hamron Side. Dak il-naħa. U għadni qed niftakar il-Hubert, ġifieri, jagħmel dak il-ballun illi. Għax da tidu tiftakru li din il-logħba meta tlajna għaliha, suppost kellna nitilfu. I mean, fis-sens illi kulħadd qed jgħid. L-awas l-usaw, jessa se jerbu. Allora, il-soddisfazzjoni mbagħad ikun ikbar dwi. L-aspettattiva fuq Birkin kienet kbira. Enormi. Kellhom għaġ kbir biex jeddu tazza. Però jien dejjem fuq il-fajna ta' trofi dejjem ngħid id-dressing room tagħna ta' qabel il-partita. Aħna jew ġa ngħidlek konna dik il-klikka li tlajna flimkien minors, tant konna komdi ma' xulxin. By the time mbagħad kien Steve aw Simon id-dajna li huwa karattru vera ħelu, xejn ma jdejqu. U kellna Roger Walker li kien jagħmel differenza kbira fil-belt. Roger Walker tal-bidu meta kien striker. Għax jiena għalija hemm inħobbu Roger. Bajna ħbib kbar, però jien niftakar ir-Roger striker. U kien hemm Palma Italjana li kien fin delikat. Però ħebġina l-logħba, għalina ma kienx isha final. Jiena għall-inqas jien hekk niftakar. Kont vera relax għall-partita u kont konvint li l-daw biex jitilgħu. Xi trabi kbir waqt il-partita qatt ma konna. Kienet balanċata ħafna ma konniex under pressure, qatt ma konna under pressure. Naħseb li l-gow kien jixraq ilna. Issa jifraq ilna jew le, l-importanti li skorgajna, l-importanti li jirnexxielna u l-importanti li jirbaħna trofi. Kursi ta' minn fejn kien ġi l-laqam il-Russu? Ovvjament, bħal kollox urittu. Ok. Għax jiena l-missieri kienu jgħidu. U minn fejn kien ġi? Dak kien ġiet mill-futbol, missieri kien jilgħab il-futbol, però missieri kien difensur dak iż-żmien ta' saħħa. Siri kien raġel b'saħħtu ħafna. U kien hemm xi supporter kif niftakar qaluli xi antiki ta' mpar missieri li qallu kien min tkelpisek Russu. U baqatlu. U baqatlu din il-kelmek. U ovvjament x'kien bdejt dħalt fix-xena jien tal-futbol dak it-tifel Russu u baqat. U baqar Russu. U baqatek. Kif ma bqajtx il-futbol wara li wara li spiċċajt il-karri, right? Ifimni, kont bdejt. Kont bdejt maħal ta' xin li għamilt 4 snin magħhom, kienu 4 snin żbieħ ħafna. Kienu talbuni biex nieħol under 14 hija ta' sabiħa mens, kont inħobb, imma ix-xogħol tiegħi ma kienx iħallini. Għax imbagħad lejlaħa tal-karriera kelli xogħol li kont iktar naħdem flaxija mill-li filgħodu u l-ħin ma kienx iħallini.
hija ħasra għax inħobb speċjalment maż-żgħar, imma kelli nħallija. It's never too late. Le, it's never too late. Għax issa differenti kompletament. Le, le, le. Il-ħini tiegħi nispiċċa kmieni. Appuntu, so it's never too late. I mean, football, il-president, nħugost nara il-president, jgħat jara program u kolet jgħad l-proċet, Edwin, x-nostalġija. Nħugost. Għabib antik. Ekko, ekko, ekko. So, il-kit li u anka kuġin tiegħi, ġifieri, I mean, meta kwa nazar nitilaw l-stadium, ġifieri, I mean, norqdu l-stadium kien jonqosna. Ed, jiena nirringrazzjak, ma nafx kif għaddit nofsija f'kemm minn ngħidlek. Jiena vera ħadd gost, ma nafx inti ma jiena li hija vera ħadd gost. Jiena li nista' ngħid huwa ovvjament għalkemm wara li l-aqma Sliema l-aqma timijiet oħra Sliema huwa t-tim tiegħi. Bdejt magħhom kont naqra ta' tifel u dejjem speċi baqgħu huma t-tim tiegħi. Ġifieri ta' pjaċir kbir lilhom dejtaw. Nirringrazzjak ħabib tiegħi. Mela qabel ma mmorru, aħna naraw daqsxejn waħda l-isponsors għax dawn huma n-nies li qegħdin jgħinu lill-klabb tagħkom jgħinuhom lura. N-nem group, Cozy Rooms, Convenience Shop, Eabet, Eurosport, Kia Motors, MAA Daikin, St. James Hospital, l-aħħar mhux l-inqas. Żar coaches, nfakkarkom dawk il-numri, m'hemm skuża, minn minnkom għandu bżonn jerġa' jmur jirriversja lura daqsxejn waħda l-programm jista' jarhom bagħtu dik ix-xi ħaġa every little helps. Il-YouTube page tagħna u Rupert Perry reġa' jgħid hawnhekk ma' Edwin. Mela Edwin, nirringrazzjak il-lejl it-tajb nerġa' nirringrazzjak talli ġejt u nispera li tibqa' segwina daqsxejn waħda issa. Lejl it-tajb nirringrazzjak. Grazzi lilkom ukoll. Lilkom ngħidulkom il-lejl it-tajb ukoll, il-ġimgħa d-dieħla nerġgħu nkunu hawnhekk fis-seba' ta' fil-għexija bħal soltu. Talking Sliema, il-programm huwa tagħkom tas-supporters. Narakom il-ġimgħa d-dieħla, Rupert Perry sew minnkom u Edwin. Ciao.